Il-Partit Nazzjonalista se jlaqqa l-Kumitat Eżekuttiv nhar it-tlieta li ġej. Dan ikkonfermah ma' Net News is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Francis Zammid Demek. L-Eżekuttiv Nazzjonalista jitlaqqa b'mod regolari kull xahar, iżda kif wieħed jistenna dan l-Eżekuttiv żgur li se jitratta l-qagħda politika attwali partikolarment wara l-vot li intalab din il-ġimgħa fil-Grupp Parlamentari Nazzjonalista. Fil-fatt, wara dik il-laqgħa kien il-kap tal-Partit Nazzjonalista stess l-informa lill-Grupp Parlamentari li kellu jsejjaħ laqgħa tal-Kumitat Eżekuttiv fuq l-istess suġġett. Dakinhar kien ittieħed vot sigriet fost id-deputati u 19 ivvutaw li m'għandhomx fiduċja f'Adrien Delija bħala kap tal-Oppożizzjoni. Dawn it-19 il-deputat irridu li din il-kariga timtela minn Terris Komodini Kakija kif ikkonfermaw huma stess f'komunikat lill-medja. Dwar din il-materja, sa issa ma kien hemm ebda reazzjoni uffiċjali min-naħa tal-President tar-Repubblika. Adrien Delija qed jinsisti li se jkompli jmexxi lill-Partit Nazzjonalista bħala kap tal-istess partit u kap tal-Oppożizzjoni u tenna kemm il-darba li l-impenn tiegħu jibqa' lejn il-pajjiż fi ġlieda biex tinqeret il-korruzzjoni li qed taħkem lil dan il-gvern. Intant, Net News jista' jikkonferma wkoll li fil-laqgħa tal-Eżekuttiv nhar it-tlieta li ġej għandu jittieħed vot biex jiġu mwaqfa żewġ strutturi ġodda fil-partit li joħorġu mill-istatut, il-Kummissjoni Elettorali, Data u Records, kif ukoll il-Kummissjoni Etika, Disciplina u Midja Soċjali.